Imħabbar mill-ġdid bond tal-Gvern ta' 100 miljun euro immirat għal dawk li twildu fl-1956 jew qabel biex jinvestu minn minimu ta' 500 euro sa massimu ta' 8,000 euro brata ta' max ta' 3% fis-sena. Il-bond li ser jiftaħ it-tnejn 11 ta' Ġunju u jagħlaq l-għada ser joffri l-opportunità lil daw kollha interessati sabiex jorbtu flushom għal 5 snin brata ta' interessi fissi li hija ogħla minn dak preżentament li qiegħed joffri s-suq. Il-Ministru Scicluna spjega li ser jinħarġu żewġ formuli, waħda għal dawk li jixtuq jinvestu għall-ewwel darba u oħra għal dawk li diġà ħadu sehem f'din l-iskema is-sena li għaddiet. Il-Professor Scicluna qal li b'kollox ipparteċipaw aktar minn 16,100 investitur, fejn b'kollox kien hemm total ta' 8,000 raġel u aktar minn 8,100 mara li bejniethom investew kważi 100 miljun euro. F'kummenti ma' One News, il-Ministru Scicluna fakkar kif din l-inizjattiva ser twettaq weda oħra għal budget ta' din is-sena. Aħna ħsieb huwa li toħroġ kull sena sakemm ir-rata tibqa' ta' 3% tibqa' ogħla mis-suq, jew inkella s-suq ikun inqas minn 3%. Il-reactions favorevoli minn kull pensjonant illi ħagost ħafna ma iktar mill-li bsarna li kienet daqshekk popolari. Però li toħroġ darba fis-sena, sena oħra ħarġet in 2 stages għaliex kellna għadna l-esperiment l-ewwel darba. Issa naħseb illi di darba toħroġ darba u nisperaw illi kulħadd jirnexxielu jixtri dil-bond. Waqt it-tnedija ta' dan il-bond, il-Gvern ser ikun qed jagħti priorità lil dawk li għadhom ma investewx fi skemi simili passati. Minkelli dawn il-flus ser jintrabtu għal perjodu ta' 5 snin. Il-kapital investit jista' jiġi mifdi biss għal raġunijiet speċjali ta' mart li jridu jkunu provati b'ċertifikat mediku fil-waqt li jintilfu 90 jum ta' interessi. Dawn il-bonds jistgħu jinħarġu biss f'isem l-applikant u jidhru fuq persuna waħda. Dan ifisser li koppja miż-żewġa jekk jixtiequ jinvestu jistgħu japplikaw separatament.